Diversi persuni ħarġu għat-tabla ħabel bi kritika għal mod kif il-Partit Laburista u l-medja tiegħu għażlu li jagħmlu ballun politiku mill-isfidi li jiffaċċjaw dawk li jkollhom bżonn it-trattament tal-IVF. Dan hekk kif f'rapport għal dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Janice Grech matul attività oħra bit-tema nitkellmu flimkien, il-medja Laburista dawret kollox f'attakk politiku u qalet li s-servizz tal-IVF u kompletament b'xejn. Komment li fil-ġimgħa internazzjonali tal-arfin dwar il-problemi tal-infertilità weġġa' lil dawk li għaddew jew għadhom għaddejjin minn dan il-proċess. Fosthom il-preżentatriċi Janice Grech li fuq Facebook appellat għal verità. Istaqsiet għaliex min qed jgħid li l-IVF u b'xejn meta mediċini li jiswew l-aktar jitħallsu mill-koppja u mhux mill-gvern. Barra minn hekk qalet li trattament jista' jiġi jiswa l-eluf ta' euro u għalhekk appellat biex dawn il-koppji ma jibqgħux jintużaw bħala ballun politiku. Tal-istess idea dan ir-raġel li tkellem ma' Net News u spjega l-uġieħ li għaddu minnu koppji li kollhom bżonn jagħmlu dan it-trattament u għażel li jibqa' anonimu minħabba l-privatezza tas-sitwazzjoni fejn anke ringrazzja lill-istaff mediku għad-dedikazzjoni tagħhom matul il-proċess. Nista' ngħid li l-proċess huwa l-istaff ħanajdu hekk tal-IVF huma professjonali ħafna u jifhmu minn xi ikun għaddejn il-koppji u għalhekk huma professjonali immens u nsemmilhom minn hawnhekk ngħidulhom grazzi. Madankollu appella lil min ma jkunx jaf x'jitlob dan il-proċess biex ma jitkellimx għax fil-verità ikun qed iweġġa' lil min diġà għaddej minn sfidi kbar. Jiena li nixtieq huwa illi meta n-nies jikkummentaw fuq dawn l-affarijiet ejja nkunu sensittivi u nkunu responsabbli lejn koppji bħalna illi għaddew minn din is-sitwazzjoni u li iva ħriġna ħafna flus biex għamilna din il-proċedura. Fuq kollox u konferma li għalkemm is-servizzi tal-IVF huma b'xejn il-mediċini relatati ma' trattament jiswew l-eluf ta' euro għal koppji. Iva, hemm id-diffikultajiet finanzjarji f'dil biċċa tax-xogħol biex koppja tħaddam tarbija propju f'idejha. U għalhekk ejja nifqu ngħidu li din il-proċedura hija b'xejn għax fil-verità il-trattamenti iva, nerġa' nirrepeti, trattamenti huma b'xejn, però ma' trattamenti għandek mediċina li tiswa ħafna flus. Fost dawk li kummentaw fuq Facebook, persuna sansitra sfidat lil dawk li jmeruha li l-estaturjhom li rċevuti kunu għafu l-fatti appellat din il-persuna u mhux sempliċiment taqbżu biex ta' parsi jiddefendu b'referenza ċara għas servizzi mxandar fuq il-medja Laburista. Persuna oħra kitbet li l-ewwel ħaġa li jgħidulek qabel tibda l-proċess u li trid tonfoq mill-anqas 2000 euro minn barra 2000 euro oħra fi proċessi privati. Dan fil-waqt li xi ħadd ieħor iċċara li ma tistax tagħmel l-IVF jekk ma jkollokx l-eluf infadlin għax il-mediċina tiswa l-eluf. U f'kummenti oħrajn aktar persuni qalu li jekk verament il-proċess u b'xejn anke l-mediċina għandha tkun b'xejn. Minnaħa tiegħu matul is-sessjoni tal-ħamis ta' nitkellmu flimkien, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Janice Grech qal li gvern ġdid immexxi minnu jara li l-mediċina għat-trattament brabta mal-proċess tal-IVF ikunu b'xejn għal kulħadd. Naf illi kellna diskors fil-politika f'dan ir-rigward u naf ukoll illi kien hemm il-weda illi l-IVF Malta ikun servizz li jingħata b'xejn. Sfortunatament, l-unika ħaġa li qed tingħata b'xejn hija l-għajnuna medika, il-konsulenza. Però fejn tidħol imbagħad dak li għandek bżonn biex proprju jsir it-trattament dak irid jinxtara. U allura Marija, jiena nista' nwedek ngħidlek il-verità din hija xi ħaġa li xtaqt ngħid fi stadju aktar avvanzat, però la saqsejtni ħajkolli ngħidlek u ħajkolli ngħidlek għax irridek minn issa illi int u anke min hu qiegħed fil-istess diffikultà jagħmel il-kuraġġ Partit Nazzjonalista fil-Gvern jagħti garanzija li l-koppji, il-persuni illi għandhom bżonn jagħmlu trattament tal-IVF irid ikollhom tassew kull għajnuna biex dak it-trattament ikun bla ħlas ħalli anke huma jaslu biex ikollhom it-tfal imma jkun verament bla ħlas. Dikjarazzjoni li tidher li ntlaqat tajjeb minn dawk li għaddew jew għadhom għaddejjin minn dan il-proċess bil-Partit Laburista u l-medja tiegħu jippruvaw joħolqu d-dubji dwar kemm din il-proposta fil-fatt tista' tgħin lil ħafna koppji Maltin u Għawċin.